tamla l-qraba, mina l-ħbib u mira xtaqjet il-sapportijaw. Dawra bil-muturi mil-furjana sar lapsi. Tfal, adulti u min ħamijaw l-ħbib ta' erba saqajn. Kienem ukoll dawk li ħabtu wiċċhom mal-marda tal-kanċer u xtaqgħu jkunu ta' appoġġ għal ħaddieħor. Fosthom Julia li tafsew fi x'issarra fil-marda tal-kanċer tas-sider għax ħabtet wiċċha magħha darbtejn. Ħassejt li għandi niġija hawnhekk għax kelli kanċer u kelli u kien talali frasi u għamluli r-raġġi wkoll. Imma għal grazzja tal-Alla llum mhux ħażin. Illi niġi għad tielet sena din id-darba biex bħal speċi nirringrazzja kemm il tal-isptar u kemm il-dawn li organizzaw din ir-rajd. Miet oħra marru biħġarhom biex jappoġġjaw din il-kawża ġusta u ħeġġew lil ta' madwarhom jagħtu d-donazzjoni tagħhom. Kelli familjari, ħafna ħbieb, ħafna klijenti tiegħi. So almenu jekk ma nistax nagħmel affarijiet oħra, ngħinuhom fil-bike ride. Mhux niġru biss u naħdu pjaċir xejxej tagħti donazzjoni. Forsi jkun hemm riċerka iżjed, forsi dal-kanser fl-aħħar ma jkunx jeżisti iżjed. Ma dawn ingħaqdet Marti l-Prim Ministru, is-Sinjura Michelle Muscat, li jelbet il-biża' tagħha għall-muturi. Jiena liha challenge għax kont nibsa minnhom, imma nas tapporti ħafna l dawn in-nies li jiġu hawn, ħafna minnhom ukoll survivors biex nagħmlu kummantaġġ. Il-bike ride fl-ewwel ħadd tax-xahar tad bidu għall-kampanja Pink October organizzata mill-Fondazzjoni Marigold. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.